Is-sentenza tal-qorti dwar każ li fih hemm involuti jinborġ hija serja u titfa' responsabilità politika fuq il-Prim Ministru. Sostna dan il-Partit Nazzjonalista li fi stqarrija qal li Roberta Bela ma jistax jibqa' sieket quddiem każ li fih jinborġ instab li prova jieħu vantaġġ minn persuna vulnerabbli b'xieda li l-qorti qisitha bħala mhux kredibbli u li diffiċli titwemmen. Il-qorti qalet issiba diffiċli illi fraħa żgħir bħal ħaddingli segretarju parlamentari ma jkunx jaf li persuna għandha problemi mentali. U jiena weġibtek ir-risposta tiegħek. Il-Partit Nazzjonalista qal li din konferma oħra ta' kemm dan huwa gvern bi standards etiċi u morali baxxi u li qed jirriflettu ħażin fuq pajjiżna. Dan għaliex għal dan il-gvern ma teżisti ebda riga ta' onestà u kredibilità u dan l-aġir qed ikompli jwaqqa' isem pajjiżna. Il-Partit Nazzjonalista tenna li Malta u Għawdex għandhom bżonn ta' tama ġdida li tista' tingħata biss permezz ta' viżjoni li tixprunana fil-ħidma politika tagħna biex flimkien nifdu lil pajjiżna. Hekk biss stqar il-Partit Nazzjonalista inkunu nistgħu verament nikbru u nissaħħu flimkien.